Wara li ftit ta' xhur ilu lejja magħrufa aħjar ma' ħafna bħala Chedwick Lakes irċivat indifa popolari sabiex ikun jista' jżomm aktar ilma dan spiċċa vittma tal-vandaliżmu. Dan l-istazzjon mar fuq il-post fejn hemmhekk seta' jara trakki ta' ħamrija maqluha minn quad bikes li għal xi raġuni niżlu fil-parti fejn jinġema' l-ilma. Dan l-att vandalu sar waqt li bħalissa fl-istess wit għaddej proġett ta' madwar 5 miljun euro li jinvolvi t-tindif ta' 53,000 metru kubu ta' ħamrija minn fejn jgħaddi l-ilma biex bekk il-wit jiġi jesa 35 miljun litru ilma iżjed. Dan fil-waqt li fost oħrajn se jitħawlu 5,000 siġra fiż-żona. L-ambjentalist Alfred Baldacchino li huwa kwalifikat fl-ippjanar u l-immaniġġjar tal-ambjent spjega l-vandaliżmu li sar fil-wied fejn fosthom semma wkoll li twaqqa' ħajt li nbena lura fis-seklu 19. Qegħdin jagħmlu ħsara għaliex f'dak id-daqsxejn ta' ilma hemmhekk hemm il-ħafna flora u fauna li jkunu qegħdin riqdin għal ġranet tax-xitwa u meta issa jasal is-sajf ir-rebbija jagħtu l-ħajja u taffiċ bħal dak jagħmel ħafna ħsara. Huwa spjega wkoll kif xi persuni ħelsu minn speċi invażivi li jistgħu jkunu ta' ħsara għall biodiversità fil-wied. Il-ġieli rajna f'kieren tal-ilma ħelu kbar illi daw jieklu kull ma jsibu, l-imrieżeb, iż-żrinġijiet, il-larvi ta' ċerta insetti, għadha qed innaqqas in-numru tagħhom. Insibu il-ħut tal-ilma ħelu li kull sena xi ħadd jiġi jitlaq il-ħut tal-ilma ħelu hawnhekk illi qed tagħmel ħsara lill-biodiversità. Bekk is-Sur Baldacchino appella sabiex il-pubbliku jinforma ruħu iktar sabiex dan il-wied meqjus bħala ġawra f'pajjiżna jiġi preservat bl-aħjar mod possibbli. Dana il-xogħol illi jinvolvi flus kbar anke flus mill-Unjoni Ewropea biex jirnexxi jrid ikollu wkoll l-għajnuna indiretta tal-pubbliku. Illi l-pubbliku jaraf illi dan ix-xogħol qed isir għal ġid tiegħu. Il-proġett li bħalissa għaddej fiċ-Chedwick Lakes mistenni jitlesta sa sentejn oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.